Il-ħadd il-Knisja f'Malta se tfakkar Jum il-Karità dan hekk kif il-knejjes pajjiżna jiftħu mill-ġdid tal-Qudies. Lan ta' dan il-jum hu li jikber l-arfin dwar il-ħidma li jwettqu fis-soċjetà l-entitajiet tal-Knisja mal-persuni vulnerabbli permezz ta' diversi djar residenzjali u ħidmiet ta' karità minn professjonisti u volontiera. Il-Knisja f'Malta tilqgħu taqdi lil dawk fil-bżonn irrispettivament mir-razza, kulur tal-ġilda jew twemmin. Fuq xewqa tal-Arċisqof Charles Scicluna, il-Qudiesa tal-Ħadd se tixxandar mill-Kappella tas-Sorjiet Missjonarji tal-Karità f'Bormla. Matul l-2020 kien hemm aktar minn 1600 persuna jgħixu fid-djar residenzjali tal-Knisja. Dawn jinkludu tfal u żgħażagħ li jgħixu fid-djar ta' tfal, anzjani li jgħixu fid-djar residenzjali, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li qed jingħataw l-għajnuna biex joħorġu mill-vizzju ta' droga, immigranti u refuġjati li jgħixu fid-djar tal-Knisja, vittmi ta' vjolenza domestika, nisa li jaqgħu fil-prostituzzjoni u persuni bla saqa fuq rashom. Barra minn hekk mal-1300 familja jingħataw għajnuna mill-kappillani permezz tas-servizzi ta' djakonija fil-parroċċi. Jum il-Karità jitfakkar kull sena fit-tielet ħadd tal-Għid b'inizjattiva tas-Segretarjat tad Djakonija fi ħdan l-Arċidjoċesi ta' Malta.